suġġett religion through sport. Qabel nitkellem naqra fuq il-kontest tal-iskola, ħanurikom video biex jisni nurikom minn fejn telqet l-idea. Impi teacher qabel konsolu, allura biex tifmu naqra l-lejn ukoll. Imma li ħanurikom mhux bil-forsi tkun teacher biex tagħmlu, okay? Biljuni ta' nies jew jipparteċipaw jew jifollowjaw l-isport. Ġifieri mal-ewwel li nitkellmu fuq kamp enormi ta' nies. U l-idea telqet mill-idea ta' Papa Franġisku bil-verità, illi minflok nistennew in-nies jiġu immorru aħna. U post importanti fejn ikunu huwa fl-isport, għaliex diġà hemm ħafna nies, partikolarment tfal u żgħażagħ. Allura bdejt ngħid fil-waqt li waqt eżempju għall-Knisja tiġbidhom u tagħmel effert biex iġġibhom jew il-mużew biex iżommhom hemm, hemmhekk diġà qegħdin. Ġifieri xi ħaġa li diġà tinteresshom u diġà qegħdin hemm. U l-idea hija ħafna ikbar mill-iskejjel fil-verità allura għandna nurseries, mibżawdin it-tfal diġà għaliex ma mmorrux aħna hemmhekk fejn diġà qegħdin it-tfal u żgħażagħ u nivanġelizzaw b'mod iktar moderni. Din saret statistika x'jagħmlu iktar in-nies għandna l-internet, smartphone, il-Knisja u l-isport. U evidentalment l-aktar li jagħmlu għall-isport. Ġifieri qed nagħmel din l-introduzzjoni qabel nispjegalkom x'qed nagħmlu aħna fl-iskola biex nifhmu x'kamp ta' evanġelizzazzjoni għandna. Issa tgħidli jekk jien minn sportiv jew minn sportiva m'għandix idea kif naqbad ballun x'ħan nagħmel. L-idea tibda minn pro sport, ġifieri elite sport ta' vera, u l-idea hi wkoll protestanta għaliex ftit qabel bdejna dan is-suġġett fl-iskola, il-KDS li forma parti anke minnha jien il-Kummissjoni Deċiżjoni Sport ġabet grupp ta' nies li qed jitrejnew sports ministers. Literalment nies equipped biex ikunu jistgħu jevanġelizzaw in-sportivi. U beda jispjegana kif tibda minn just nursery ta' tfal u tibqa' tiela għal professional elite athletes ġifieri. U bdew din idea jiena ma kontx naf ġifieri eżatt fejn ħadd wassal imma mort għax interessani bħala topic. Issa ġara. Jiena studjat l-Bas l-Università PE, ovvjament qabel sirt soru dejjem kont ngħid ħlejt l-Bas minn ħajti u taf kif ġiet sirt soru issa x'ħan nagħmel. Is-sena fimt, għax Alla jsir jasalhom. Laki li jenna fil-form 1 u form 2 kellna 4 lessons ta' religion aħna. U kellna l-audits u ħaġa li ħarġet mill-audits kienet illi għandna bżonn aktar physical activity. Ovvjament, 4 lessons ta' religion huma wisq u allura kien hemm it-tentazzjoni li tonqos waħda. Sakemm ġiet l-idea brillanti tal-provinċjali tal-Ħedd illi namalgawhom flimkien. U flok innaqsu religion lesson u toħodha bi ġie suġġett religion through sport. Ġifieri minn hemm telqet l-idea. Ma tantx ċar, imma bażikament li għamilt jisniqbaddew xi lesson plans biex intom tifhmu eżatti sama x'nagħmel bażikament. L-idea hija sempliċi ħafna, jiena nqabbel ħafna ma' prayer spaces li inti isek tagħti l-ballun, tagħti l-idea, u mbagħad stal dak li jkun biex jimrak l-immaġinazzjoni għaliex anything can be turned into a religion through sport lesson. U qabel nidħol f'dawn iktar dettaljati għandikom eżempju. Pereżempju għamiltilhom prisoners.
jaf jilagħba logħba tradizzjonali u tfal bdew jilagħbu ma ntihomx mal-ewwel element spiritwali fiha. U bdejna kif nattakkaw lil xulxin imma bil-ħajja u bdew bil-kliem, judgments, jenna fil-weġġaw xulxin backstabbing u jibdew joħorġu huma ħafna iktar idejat milli nkun pjanajt jiena. U mbagħad minn hemmhekk ġifieri jkun hemm life context u mbagħad neħdu għal Ġesu jgħidlek le the measure you give will be the measure you receive u inti tiġġudikax il-belt ma tiġġudikat, insomma, mbagħad tidħol aktar fil-fond. Qed ngħid prisoners għax hija logħba li kulħadd jaf u anke f'sempliċement break tista' tintlab. Iktar dettall, pereżempju din kienet listening games. U allura li għamiltilhom passing the ball, in groups of pereżempju 3 against 3. Imma ta' bżajtom every now and then ħansaffar u ħanbiddel ir-regola. Pereżempju, no dribbling. Jew pass only with your left hand. U daqqa tant daħlu fija li ma bdax jagħtuqax xi xibdejn ngħid. U hekk xirt jien fil-verità mertux kasi. Għaliex x-idea hi li qalb il-kajos sal-affarijiet ma nistax nisma' lill-Alla. U mbagħad għamiltilhom Simon Says istess logħba sempliċi għall-aħħar. U l-mistoqsijiet, pereżempju, what happened to the game when some players didn't hear or obey the rules? Min ma semax, ħassar l-logħba kollha, x'imbagħad mhux jekk il-dawl ismuħħa sew mhux tal-kejos kollu. Ġi persuna waħda ma qatx attenta affettwat il-komunità kollha. Yeah, what happened to those players who didn't listen to the coach's instructions għax fil-Simon Says kont stretta ħafna li min jiżbalja barra biex huma jifhmu il-konsekwenza ta' meta ma tismax. U meta għandna l-biblical link, pereżempju hawnhekk intom can you think of a parable through which Jesus explains this? U wasalna l-parabla tas-soil. Is-sid li taqa' f'soils differenti, f'postijiet differenti, u ovvjament dak li jisma' u l-ħajja tiegħu kif qed inbidel u dak li ma jismax minn Ġesu u l-konsekwenza dan għandu wkoll. Just an idea, ġifieri. Ovvjament mbagħad il-life link għawek ippreżentajta bħala becoming a coachable player biex nillenkja mal-sport, ok? Isu għalla l-coach u aħna xogħolna li jkunu coachable. Il-coach kien jgħid l-importanti tkun sportiva coachable. Ġifieri inti tisma' dak li jrid il-ġid għalik. Apparti Alla, ġifieri nismu ġenitur, ġifieri u mbagħad timraħ fejn tridu tfal tista' joħduk ħafna iktar milli dak li jkun jgħid. Di oħra sempliċi ħafna fuq il-perseveranza di. L-ewwel logħba warm-up insomma biex warmja ftit, u mbagħad għamiltilhom il-logħba tal-hot warm u cold dawn jħabbu xi ħaġa u jibqgħu sakemm jisibuha insomma jipperseveraw, u mbagħad għamiltilhom coin. Ipoġġuha bejn il-koppa. U jridu literalment jaqbsu minnaħa l-oħra u jġibu għal-ura insomma. U tiskanta kemm dawk li huma sportivi ħafna, ma ikunu rqaq, wara ma jkollhomx biżżejjed laħam, u tibda taqalhom kull darba u vera ħadd gost, għax iktar tfal soltu jirbħu fidlhom ma setawx. U bdejt għajt sal-aħħar lezzjoni, ġifieri li jnexxielu kulħadd. U tfal l-oħra li jnexxielu mbagħad jiġu jħeġġu l-oħrajn, Francesca, taqala terġa' tibda, ġifieri I pushed them biex huma jifhmu illi ħafna drabi nkunu tempted biex neħtaw qalbna fil-ħajja ma nistgħux. L-istess, mbagħad għandna ħafna iktar dettalji ta' ma l-ħin kontra biex ma nisomkomx wis. Qabbilthom pereżempju mal-Blind Bartimeus, ma' Bartimew Lama, li kien fil-ġenb tat-triq kulħadd isiktu u jippersevera. Kif mbagħad Ġesu uża din il-perseveranza tiegħu biex isalvah mill-qata li kien fih. U mbagħad l-aħħar biċċa, I wonder if there are times when you felt like giving up, u ovvjament it-tfal ikollhom ħafna minn dal-momenti. Ġifieri ma jagħmlux biżejjed fihom infushom x'għad li qalilhom kelma u jibdew jixxerjaw. Ovvjament dejjem nagħlaq mument ta' talb għalli anke huma taf kif. U fil-biċċa jgħiduli, jgħiduli issa l-moment li tbellaħna sistem. Li jkunu qegħdin jistennew u mbagħad jibda jkollok pereżempju min jgħidli naħseb din hekk titgħallem minnha din lesin jibdew jaġlu qablek.
Hawnhekk għax ma tantx inħobb ir-ritratti ma kien hemm xi essejni qed ritratti daw iktar idejat. Bażikament vera sempliċi da, ġifieri kellhom kostumi jew ħwejjeġ differenti u jridu jilbsu ġifieri mix-xejn. U l-idea we become a new person when we begin a friendship with Jesus. Ġifieri Ġesu li għamilna persuna differenti aktar ma naddu ħin miegħu. U l-oħra di rridu jibnu tower bjom infushom u we are learning to build our lives on Jesus, our true foundation. Qabbilta mal-parabola tal-wise and foolish builders. Okay, ġifieri min jibni fuq il-ramel u min jibni fuq il-blat. U huma stess dew jirrealizzaw li t-tfal aktar kbar b'saħħithom poġġewhom fil-qiegħ. Għax huma kienu li żammew kollox u l-istess Ġesu fil-ħajja tagħna, u ġifieri rridu lil Ġesu fil-pedament tal-ħajja tagħna biex aħna nkunu nistgħu nibnu xi ħaġa sabiħa. Idejat huma viżibbli ġifieri pereżempju ġast tagħmiltilhom sets ta' elimination games li jisbaljaw barra u kont vera strict u ma ventu vera ħażin. Bada ġejt tagħmiltilhom l-istess lok imma darba tajthom a second chance. Ma twasalna kif alla ma kimxi. Ġifieri alla qatt ma jeliminana. Tina li hemm second chances wasalna rar ukoll. Ġifieri hija kamp enormi li skont l-immaġinazzjoni mbagħad timra. U biex nagħlaq il-Knisja dejjem ħassejtni anke in history dejjem kienet tinta' quddiem biex tuża l-isport. Ġifieri bdejtilna wieħed li anke timijiet bħal Manchester United bdew mill-Knisja. Il-qassisin kienu jmorru l-fabbriki, kienu jiġbru l-irġiel u jqogħdu jilagħbu, u minn hemm ġew timijiet mbagħad organizzaw ruħhom u jistaħlu l-flus f'Knisja ħarġet ukompla għaddej. U għanna ġifieri l-Ġeżwiti fejn nħobbu ħafna l-sport ukoll, għandna Salesiani, ġifieri l-Knisja dejjem kienet minn ta' quddiem biex tuża l-isport biex tiġbed in-nies. Somehow inħossna li naqqasna xi ftit, issa nħossu li żmien li nerġgħu nibdew u naħdmu fuq il-kliem ta' Papa Franġisku u mmorru aħna fejn jinsabu n-nies.